Min April jista' jsir tiġ bil-wifqa b'massimu ta' 300 mistieden u sal-aħħar tar-rebbieqa u l-bidu tas-sajf mistenni li pajjiżna jkun neħħa l-maġġoranza tal-miżuri b'rabta mal-COVID-19. Waqt konferenza l-aħbarijiet id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn innota kif in-numri ta' każijiet ta' COVID-19 f'pajjiżna baqgħu niżlin u fl-isptarijiet u fit-taqsim għall-kura intensiva in-numri baqgħu stabbli u ma baqgħux jiżdiedu. Għalhekk ta' dettalji dwar miżuri li ser ikunu rilaxxati dan ix-xahar fosthom għat-tiġijiet. Mill-ewwel ta' April il-numru ta' persuni seated ħajbqa' l-istess, jiġifieri sa 500 bil-ċertifikat ta' tilqim u bil-social distancing, però ħankunu qegħdin inżidu l-possibilità li tieġ mill-ewwel ta' April jista' jsir għal persuni li huma bil-wifqa sa massimu ta' 300 ruħ. Minn nhar it-tnejn 7 ta' frar ser ikun estis il-ħin tal-viżitaturi ġewwa Mater Dei dan fil-waqt li ser titneħħa restrizzjoni kompletament ta' kemm wieħed jista' jkollu persuni fid-djar. Mill-14 ta' frar persuni li jkunu ġejjin minn pajjiżi fiż-żona l-ħamra skura ser ikunu mitluba jagħmlu kwarantina ta' 10 ijiem biss. Bħalissa persuni li ġejjin minn barra u għandhom bżonn jagħmlu kwarantina jekk għandhom indirizz fiss ġewwa Malta dawn jistgħu jagħmlu kwarantina f'darhom. Issa mit-2-14 ta' frar ser ikunu jistgħu jagħmlu l-istess dawk li għandhom il-permess biex jaħdmu f'pajjiżna. Dan ser jgħin kumpaniji li jimpjegaw ħaddiema minn barra l-pajjiż. It-tfal kollha li jkunu ħadu żewġ dożi tat-tilqim jistgħu wkoll isifru mingħajr xkiel. Il-Ministru għas-Saħħa ħabbar li l-mira hija li mill-21 ta' frar ser ikun indirizzat il-mod ta' kif issir il-kwarantina. Dan hekk kif kull ma jmur qed jidher li hemm xejra fejn dawk li jkunu kuntatti primarji ma joħorġux pożittivi wara 7 ijiem. Dik il-pożittività ta' persuni li huma primary contacts issa nieżla u nieżla sew jekk it-trend li qegħdin naraw tkompli anke fil-15 li ġejjin mill-21 ta' frar persuni li jkunu primary contacts minn flok 7 ijiem kwarantina ikunu meħtieġa jagħmlu biss 5 ijiem. Ikunu jridu jagħmlu 5 ijiem kwarantina u fil-5 ġurnata jippreżentaw test li huwa negattiv. It-tfal ta' bejn il-15 u 11 sena li sallum kellhom bżonn jagħmlu kwarantina 14 ġurnata jekk ikunu f'kuntatt ma' xi ħadd pożittiv se jkollhom l-istess regoli tal-adulti applikati fuqhom kemm il-darba jkunu mlaqmin. Chris Fearn spjega kif 78% tal-adulti illum huma mlaqma bil-booster fil-waqt li 40% ta' tfal ħadu mqar doża waħda. Stqar kif ser ikun qed jiskatta pjan ta' ħruġ mill-pandemija li se jwassal biex sal-aħħar parti tar-rebbieqa u l-bidu tas-sajf ikunu tneħħew il-maġġoranza tal-miżuri kontra il-COVID-19.